Kif inti, Mark? Vajje, finti ok? Nirringrazzjaw l-għal. Nilek pal dejjem, pjaċir tija jawnek, telespettaturi, telespettatriċi, kulħat jitkellem fuq Stef, u Rajt, u dik, u l-oħra, biri proset, u importanti li waslu messaġġ, u l-lum għan waslu messaġġ kif għat inti, Stef. Fuq l-irqad, jew aħjar, il-lejl, il-lejl, kif jolqotna, jolqotna tajjeb, jolqotna ħażin, kif nistgħu nagħmlu illi hekk kif tibda tinżel ix-xemx nara u naqra kif nistgħu nieħdu ħsieb saħħitna fiżika u psikoloġika. Ġifieri dawn huwa dan huwa l-qofol u ħa nagħti ftit tips ftit għajnuniet ta' kif jekk persuna għandha problema biex torqod jew tqum f'nofs tal-lejl jew ma torqodx jew tqum sa tgħi qabel, nagħtu ftit tips biex ngħinu n-nies. Mela ħa nibdew. Mela, ma ninsowx illi l-lejl inżul ix-xemx, naħseb il-kultura tagħna, l-istorja, mimli stejjer, poeżiji, letteratura li għandu x'jaqsam ma' dan l-episodju, pereżempju Phantom of the Opera. Għandu, pereżempju, huwa klassiku ta' Andrew Lloyd Webber, għandu l-famuża kanzunetta The Music of the Night. Fejn jgħid il-mużika tal-lejl, fejn jgħid li manżul ix-xemx, id-difiżi tagħna biex ngħidu hekk il-limiġ tagħna bil-mod il-mod tinħall. Allura ħafna nies pereżempju jkollhom idejat kbar bil-lejl, ħafna nies jistudjaw bil-lejl, ħafna nies ikollhom problemi kbar. Fil-fatt kien hemm konferenza Stef f'April ta' din is-sena jidula The Sleep Conference, konferenza tal-irqad kienet Seattle l-Amerika, fejn fil-fatt ħareġ studju kbir li qal wara l-erba' tar sinar sad-disa' issa tgħidha filgħodu, hemm iktar ċans li inti number one ikollok migranja, tension headache, ħsibiet suicidali, panic attacks, u hemm iktar ċans illi tirrikorri għal ċerti affarijiet li huma l-velenu u ankun straight, l-alkohol, il-marijuana, semmin jgħidlek le ma jiena l-marijuana tirrilaksjani. Ok, però għal trid nara persona waħda Stef u ngħidha b'ħafna responsabilità. Illi eventwalment dik ir-relaxation ma tiġix ansjeta. Iġifieri jiena nirrepeti hawnhekk qegħdin biex needukaw mhux biex ngħidu nixxiegħlu, nies huma intelligenti, they draw their own conclusions però ħa nkunu ċari, jiena kemm li dan il-kamp xi 20 sena jew kemm ili, alright, qatt irrid nara persuna waħda mila waħda. Illi long term din il-marijuana tagħmilu tajjeb anki tħaxnu jew tħaxxina u l-moħħ tislow jaħ. Iġifieri ikollok ftit biex ngħidu hekk improvement. Iva, mela le, imma eventwalment in the long term ma tgħinx. Allura dawk in-nies aħna niftakru pereżempju, jien naf niftakar jiena l-ħadd ngħid il-laħwada l-iskola, għal għandi dak l-assignment, għandi dik il-presentation, għandi dak l-interview, għandi dak l-eżami, dan huwa affarijiet normali. Illi ftit jew wisq xi ftit nies jitilfu l-irqad ħaġa oħra, pereżempju meta wieħed jiġri l-maratoni, meta niġri pereżempju, tajt il-listri nagħdu qed inqum fl-erba jew fil-ħamsa nagħmel it-training, dak kollu normali. Però meta persuna Stef jew torqod iktar min-norma tagħha, jew inqas hawnhekk tibda tixħal il-bozza l-ħamra. U daw pereżempju allura jgħidu li ma x'inhu irqad tajjeb. Ħanibdew bit-tul. Dan mhux kulħadd l-istess. Hemm min jgħaddi berba' sigħat u jqum qisu ajkla u jtajjar let il-kċina let talment jirranġa f'siegħa u jewassal it-tfal l-iskola u jmorru l-ġim u jagħmlu għajnejhom u dufrehom u jmorru l-groceries. D'akkorraj. Hemm min però bħal jiena pereżempju rid nagħmel lekt minn sigħat. Jekk nagħmel lekt seba' sigħat u l-moħħ u nofs, nista' nkun daqshekk attiv. Mhux kulħadd l-istess jiena nammija min jorqod inqas però, u dan huwa fatt stabilit Stef din il-konferenza. Min jolqot inqas mill-li suppost, number one, jekxin, iktar incidenza ta' suicidju, iktar incidenza ta' mar tal-qalb, zokkor, kolesterol, pressjon, li kollu xaham mażaq jom mannaħa ta' wara, li kollu kol problemi ta' relazzjoni, li kollu kol problemi ta' kanċer. Jindanu ma' assoċazzjoni illi huma importanti. Jien taf x'inkwitani mhux li inti għalik it's okay. Jien ġieli pereżempju meta kont nagħmel il-breakfast show telespettaturi jafu. Kont inqum fil-ħamsa ta' filgħodu kuljum u kont norqod tard għax kont naħdem tard. Għalija kienet okay li nqum minn għalija. Imma malli taqbeż ċertu żmien, inti li tbeżżani li ma tkunx taf li qed tagħmel il-ħsara, mbagħad dik lejja tiġi f'daqqa. U mbagħad tiġi f'daqqa, eżatt. U allura il-ġisem, l-istorja, l-kultura tagħna ma ninsowx, pereżempju, anke fil-Bibbja, fil-Vanġelu, bil-lejl jidher l-Anġlu.
il-profeti jew il-Madonna, ġifieri dan ikunu il-lejl għandu ċerta mistiċiżmu. Halloween, horror films, il-programmi tal-ghost, per eżempju, tal-fantazmi, ġifieri dan huma biex ngħidlek is-saħar, anke l-folklor, ġifieri naraw il-kultura tagħna mill-bidunet dan il-lejl jew nżul ix-xemx għandu element soċjali, kulturali, mistiku, reliġjuż, xjentifiku wkoll. Jiġifieri ħa nkunu ċari, aħna l-lejl irid isir il-ħabib tagħna. Mela x'inhu of the day jiġi għall-mestrieħ. Eżatt, u meta ma kellniex dawn fejn ir-reġija, ma kellniex dawn, all right, meta ma kellniex id-dawl artifiċjali, aħna kellna sistema. Titla' x-xemx, tibda l-ħajja. Tinżel ix-xemx bil-mod il-mod, laħ anke n-natura kelli l-opportunità mort nara l xi ħadd San Vincenzo insemmenu minn hawnhekk. Manżul ix-xemx jumejn ilu. Oħroġ il-għaġeb, tar ħares fuq hemmhekk hemm isu bosket żgħir u proset il-ġardinar għax daw ukoll jgħinuna. Kakofonija ta' safar u jgħidu jwersqu biex isibu l-bejta tagħhom biex jippreparaw għall-lejl. U aħna għandna x'nitgħallmu min-natura għax hemm rutina rridu nippreparaw għaliha. U bħalissa ngħid ħaġa oħra, dawk it-teenagers minn għandu tfal jafu li ħafna teenagers, anke aħna meta konna teenagers, xi 5 snin ilu bej wieħed ieħor teenagers, x'hekk Stef bej wieħed ieħor 6 snin. Jien għalmenu kont nqum f'nofsinhar, f'nofsinhar kont nqum u l-mami tgħidli mhu għax taħli ġuri, ma konna norqdu tard. Eventwalment l-affarijiet jirranġaw. Il-problema hi illi jekk tibqa' hekk u tħallat il-lejl man-nar, din il-problema. Għax xiġri huwa il-moħħ jista' jkun stressjat u ħanajt hemm biċċa laħam ġewwa illi tista' tikkawża jekk inti predispost il-bipolar. Bipolar min għandu jibgħatem il-bipolar disorder ngħidulhom tivvjaġġawx minn hawn għall-Amerika tajda ma tistax dur id-dinja l-aħal oħra għaliex ħassel. Għax meta inti qed tintur minn Malta għall-Amerika qed tmur li s-sijat qed imorru blura. Ċinti għaddej, right, u il-qed ikollok zbilanċ dak li jidhru l-circadian rhythm. Jiġifieri meta daħal ix-shift fid-dinja batna il-bniedem il-baħar. Proset. U għalhekk Stef, proset qed noħgost li verament qed tolqot illik għax problem oħra min għandu bipolar disorder jew depression qawwija li ma jaħdim shifts fil-fatt ikollna ħafna richiesti illi nagħmlu biex ngħidu hekk dawn l-affarijiet. Ħaġa oħra u ħannu dal-waqt ħannu ħabib tiegħi li għad fuq il-mejda ma ħanħalija sorpriża lissa. Ħabib tiegħi ma nistgħu nirikom lissa ħanħalkom bil-kurzità u qed titħaq Stef u anke l-kamera ma nistgħu nirikom. Ħabib tiegħi kbir, ta' ħabib tiegħi kbir u sa nispjegalkom. Mela, min jaħdem biex shift jew min għandu tendenza ta' bipolar ma ngħidux biex isifer minn hawn jkollu jdur id-dinja. Jew min kellha shift. Għandna telefonata mela leha merba bikom sinjuri. Hello, il-wara nofsinhar it-tajjeb. Lilkom ukoll. Dott. Jena sena u xarajlu mietet il-mara. Hello? L-omor. Nisimaw, kap nisimaw. U meta mietet, ma ħassajt assolutament xejn. Tant li l-għada tal-funeral kont sifirt. Inna tila ma rida xie 16 sena ndur bi għaddar, għamil tila kollo xien. Proset. 16 sena ndur maħħa, għavolja ġejt maħjar li jiena ma taċċeja soċjetà żmien Hitler li jekk timrat noqtluk. Imma ma jimpurtax. Imma l-lum qed niddejja. Il-lum qed jaqduni dwejja kbar u l-klim tiegħi ngħidilhom id-dar niddejja. U barra ndannat. Nkun għaddej waħdi, kulħadd bil-partner miegħu u jew waħdi. Ħossaw, mela, mhux hekk għandek raġun, mister. Bil-lejl il-marra nħossa ħdejja, jom ma ddejjaqni xej. Tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna. Ma ddejjaqni xej. Tajjeb ħafna. Meta nħares il-naħar l-oħra taf xieġi għoddimi. Il-rejling tal-barakka ta' fuq. Il-rejling ta' bif il-bib. Malek. Il-rejling tal-imdina għax nkollem. Nifem. Ara mister ħana jgħidlek naħseb. Għandek raġun. Mela l ħaġa. Biss u l-lum irċevejt u ta' dwejja. Iva. Insomma qegħdin iwaħlu fija fuq xi ħaġa. Iva. U veru mdejja. Għandek raġun, mela, ħanajdlek ħaġa mister, u ħaġa tinsiex u ngħidha l kulħadd ħafna responsabilità.
Immaġna l-maratijak l-Aziza, xuk, whatever, n-kellem in-ġena, ija ta' unnek għet jisma dal-klim. Inti taħseb illi juhgost, taħseb li juhgost illi jarak dbati, jow tarak dbati, ovvjament li le. Eix għalija, u mux faċ li, mister, tinsiex, ħatmu għal-dejjem, number one. Pero l-raba taħna li marru l-għal-dilasa, kem nil-taqaw maħħom, zomu għomaw, sinjur, għarawnek, ċo qalbkom. U kull ma tagħmlu, din mhux faċli, għax kulħadd jitlef il-nies u nifhmek, u dik ġi ħaġa komuni ħafna u grazzi li attenti kont se ngħidha inti m'inti kont se ngħidha jien imma attenti. Mela ħa ngħidlek, mister, kull ma tagħmel li kun ġesta mħabba għal mara l-għażiża tiegħek fid-dinja sakemm tiltaqa', number one. Ara ma taħsibx il-mara tiegħek palissa mhijiex qiegħda tadrek u tifhmek għal min hemm. Naturalment. Number two. Ħafna nies u nirringrazzjak li semmejt ġiex affarijiet illi ħafna nies ma jħobbux jitkellmu fuqhom għax jaħsbu li qed jiġġennu. Ħobb il-kelma ma tantx inħobba ma nuża. Li tħoss jew tisma' il-partner ir-raġel mara tiegħek ħdejk. Ħaġa li ma nifhmuhiex imma tiġri. Number three, u dan mhux mard. Number three. Ksibijiet li tant immissjadin il-mara x'inta tħaġa, sifirt, no problem. Il-grief tiegħek huwa delayed, ġifieri jista' jkun il-grief ġifieri il-mankanza ta' xi ħadd jew xi annimal għażiż għalina. Is-soba. Is-soba tkun delayed. Li inti kollok dak li ksibijiet mhux għalek normali u għalek nistiednek, Kate għandek dak in-number hemmhekk, thank you Kate mir-reġija, ċempel dak in-number si oħra, kellem it-terapista tagħna l-min palissa hija tforsi hekk influenzat minn daw l-affarijiet u ngħinuk. Mister, lum inti għamilt qatt kbir ta' koraġġ. Illum kellek ħafna koraġġ u ftaħt ktieb, ftaħt kaxxa Stef illi ħafna nies ma jgħidux. Mister, huwa mhux għalek normali, imma komun li tixtieq tneħħi ħajtek biex tkun magħha, però mhuwiex is-soluzzjoni. Għax tinsiex, il-mara r-raġel in ġenerali taħseb li jkun iridu li tkun qed bati u li tneħħi ħajtek. Qed nieħu gost ħafna llum il-ġurnata Stef akkwistajna ħaġa dal-raġel nirringrazzjak mill-ġdid li kellek il-kuraġġ, sirna nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. Għax għartin ilu kien kollu tabu anke qabel. Meta bdejna l-crisis team u hemmhekk hemm in-number nirringrazzja l-Keith, dan kien l-iskop tiegħi, dan kien l-iskop tagħna. Illi nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. Għax hekk ma nitkellmuhomx, in-nies jgħidu ma jiena waħdi. Jiena m'għandix lajnuna mu veru xejn, mister. Ċempel dak in-number. Għamel kuraġġ. Il-mara tiegħek tidher tkun kuntent. Nirrepeti. Perfezzjoni. Mista tkun. Perfett mista tkun. Dak alla nimbilek perfett. Però ċempel u nirringrazzjak. Però mister, importanti ħa nisma' t-telefonata tiegħek, alright, fuq ir-reġija għandha n-number ukoll biex inċempillek jiena. U bħalek ħafna nies iktar. Jiġifieri mister, mi qatt soluzzjoni nerġa' ngħid, intenni li kollok dar ħsibijiet jiġru, sejfa mela jiġru. U skur li. U l-iktar li jiġru ħsibijiet mal-lejl. U 16-il sena u għar mal-lejl. U ħana jgħidilkom xiġri mal-lejl. U nirringrazzjak, mister, ma nix rekadux fuq ir-reġija, rrid jgħid xi ħaġa oħra. Ma naħsibx li għadu fuq il-linja, ma naħseb qed jismana. Grazzi mela. Ħankomplu fuq din, din hija tema, mela. Xiġri, mela aħna, għaliex mal-lejl dan l-ksibijiet jibdew jiġru Stef u hemm ġiex raġunijiet. Ir-riċerka tajt illi waħda għandha x'taqsam ma l-istruttura tal-ġurnata. X'iġifier l-istruttura tal-ġurnata? Mela, ħanu eżempju, Stef qamet dal-għodu, forsi għamlet ix-xirja, marret, kella struttura. U forsi wara dan il-break inkunu nistgħu. Nagħżu nagħtu eżattament l-ispjegazzjoni għaliex wara nżul ix-xemx u ma nżul ix-xemx dar ħsibijiet jibdew jiżdieħuna biex inkunu nistgħu nimxu minn hemm. Ekku, mela ibqgħu hemm għal wara l-break. Lura, fl-istudio nkomplu diskussjoni qed niddiskutu il-lejl u situazzjonijiet kollha li jġib miegħu. 5210-2080 ċemplu toqgħodux tiddejqu jekk għandkom problema tixtiequ tkellmu l-Dr. Mark Xwiereb hija hawnhekk fl-istudio. Please go ahead. Iva, u ma nibżawx nitkellmu bħal dar raġel proset fuq l-affarijiet. Mela ħan nippruvaw naraw issa nitlu naqra fil-bioloġija, fil-mediċina tagħha mela ġiex affarijiet u kont qed nuża l-stef hekk tippremit pareżempju, qed nimmaġina ma nafx. Tqum nimmaġina
toħroġ, tagħmel exercise, forsi tippreparal il-pjaq, tippreparal il-ġurnata, l-intervisti, eċetera, ċew tkompli bħajjita. All right, forsi xi promotion, mela x'għamlet Steph, qed tagħmel struttura. Mela aħna nafu li l-istruttura, r-rutina biex ngħidu hekk ta' kuljum. Issa tkun mara tad-dar, eżatt, tkun bankier, tkun taħdem il-port, tkun hija student, għandna l-rutina. X'jiġri wara żul ix-xemx? It-tendenza li r-rutina ma tantx tkun konsistenti, x'jiġri l-moħħ jibda jgħodem ma tantx għandna x'nagħmlu. Mela l-ewwel ħaġa li għandna nagħmlu, illi wara nżul ix-xemx, nagħmlu rutina. U nagħmlu rutina su ritwal għall-irqad. Mela jiena ħanibda nippjana li fil-ħdax ħankun fis-sodda. Number one, ma nieħux kafe wara tlieta. Alkohol, drogi, xejn, Coca-Cola, skola ħanuża imma dan il-kafeina, dawn l-energy drinks. Xej, taw. Ma ninsawx sinjuri, llum l-alkohol, skużani minn imexxi l-alkohol imma m'għadix rakkomandata li jgħid tixrob l-alkohol. Li tixrob forsi xi ħaġa hawn hemm, ma l-problema jekk verament ittimxi max-xenza mhux market jgħidu, il-World Heart Foundation u WHO. Fl-10 ta' Jannar, l-10 ta' Jannar tal-2022, sena u fuq. Illi tibda tisma' mużika relaxing, illi tibda tbaxxi d-dawl. Dawn l-LEDs kollha li leqgħu u da, ok, dan ukoll iżomna mqajmin sinjuri, jew l-ar ħaġa Steph il-bieraħ kelli 3 or 4 min nies. Tgħidulhom x'tagħmlu meta tqum? Ha, x'nagħmel Mark? Inqum mobile. Naqbad il-mobile impejjeb sigaret. Nieħu kekra kafe u nara t-television. Le, le, le. Għax dawn il-moħħu ħanitkellmu fuq il-moħħ 50 minuti oħra wara t-telefonata, dan jagħmel iktar dannu milli ġiet. Ma ninsowx min jorqod inqas għandu iktar ċans ta' mart fiżiku u mart mentali. Zokkor, kolesterol, pressjoni, ipoplesija, heart attack, ikollok l-epilepsija, tixxien, diabetes, depression, anzjetà, suicidio. Ejja ħan ieħdu t-telefonata l-oħra. Hello, il-wara nofsinhar it-tajjeb. Milkom ukoll. Insellmulek. Ismani, dottore, ma taħsibx illi it-tobba kollha ħafna okkażjonijiet jekk ikun hemm xi wieħed illi huwa ma jiflaħx għajjien ħa ngħidulu l-kelma jien, forsi mhux the right word tagħli qed ngħid jiena. Ma tħoss illi titqabel miegħu, taqbel miegħu wordiri jew jekk ikun qiegħed jgħid ċċuċati ħa ngħidu kelma oħra żejda. Inti smerieħ tgħidlu tgħid ċċuċati jew tipprova tmur miegħu ħalli titranquillizzah, mhux tgħidlu inti ignorant, int ma tifhimx u sabaħu dara. Iġifieri jiena ħammur to the point. Jekk inti jkollok ħajt ma wiċċek biex il-pazjenti jak tfejqu, ikollok bżonn il-ġustizzja, ikollok bżonn il-liġijiet, ikollok bżonn ir-regoli kif huma. U jibda jkellek kontra r-regoli kollha għall-argument, però inti tħoss li x'imkien għandu raġun dan, inti mal-maġistrati, mal-liġijiet, mal-artikli tal-liġi, għandek power biex tirrenġa s-sitwazzjoni either way or the other, jiġifieri bil-kbar prudenza kollha. Aħna ma nistgħux jibqa' jmexxi tmexxi l-ġustizzja u l-onestà. Issa wieħed jista' jiġi mental sick. Imħabba daw l-affarijiet. Min iċet niprofa ndaħal politika jew inkella xejjien, għad inkun onest, sinċir il-problemi li għandu biċċa kbira kulħadd. Iġifieri maħseb illi fimtni, dottore, jiena nisma' għandikom titkellmu hemmhekk u nisma'kom minn fuq television. Thank you very much. Grazzi, mela Mr. Punt Validu. Komment. Ma tix nieħdu t-telefonata l-oħra biex mbagħad ukoll bhom it-tnejn. Istgħu wkoll, mela li hemm bagħad imwiġu l-ewwel waħda, mela. Hello, il-wara nofsinhar it-tajjeb. Hello, inselmulek. Hello. Inselmulek, sinjura. Inselmulek. Hello. Hello, qed nisimgħu. Jiena nemmina dik li qal tal-mejtin. Sewwa. Ikollok xi ħadd tażiż. U jkun ħdejk. Jiena għandi dittrat tal-papa. Fuq il-komodina, qabel norqot lejdu pa' jien ħa norqot. Proset. Berikni. Ekku. Fil-ħodu, l-istess najdu pa' ont, tini għajni, għajni. Unħossu li qiegħed miegħi, jien għandi ġiżedana u għandi ritratt imwaħħal tiegħu miegħi. U darba minnhom kont tifarfar il-barħosġi ta' taraġġ. Qatt intu ngħid li kienu maqsumin u qisu ġibidni għax kont naqamola sular. U nemmen li kien miegħi. Iva. Nemmen ħafna li kien miegħi. Iva. Iva. U fil-fatt. Meta kont l-isptar hemmhekk kien jiġi jarani kuljum. U n-nies biex kienu jgħidulu dik ma tibkiex hawn. Tik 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 isħin tara lilek.
U veru, għax kelli bond kbir bej jiena u l-papa, kont inħobbu ħafna, ħafna. Ecco, proset tal-programm u proset lilek psikjatra u nurses kollha tal-Mount Carmen għax saqhom proset u proset il-Health Center tal-raħal ġdid. Grazie. Veru, bravi. Proset. U jafu jmorru mal-pazjent. Ecco. Grazie, signora. Tu kollu problema jitkellima. Ecco. Ecco, proset, signora. Ringrazjaw. Tajjeb, il-qatt il-musmar fuq rasu, grazie, signora. Kummenti tan-nies intelligenti, mela. Ħan nagħmel kumment żgħir, mela. L-ewwel mistoqsi, l-ewwel kumment intelligenti tas-sinjur. Dana alla ħares ngħidu li kulħadd perfett, ħadd mhu perfett. Il-tobba wkoll jistgħu jagħmlu l-isbalji, però ma ninsawx it-tobba studjaw, mhux għax it-tobba huma xi ħaġa speċjali, fil-kamp tagħhom għandhom ċerta expertise. Naħseb jiena is-sinjur kienet jaċċenni għall-proċess ġuridiku, ovvjament ma sax nidħlu fid-dettall tas-sinjur, però nħeġġu l-mister jekk hemm huwa fi kriżi anke fi kriża l-affarijiet, ċemplu dak in-number 9933-9966. Ma ninsawx li fil-kamp ġuridiku jien mhix avukat, mhix mħallef però naf, meta jien immur bħala espert tal-qorti, nagħti l-opinjoni tiegħi imparzjali kemm jista' jkun, però mbagħad sta għall-imħallef, sta għall-ġudikatura biex huma l-ġurija biex joħorġu r-riżultat. Jistgħu jew jużaw ir-rapport tiegħu jew ipoġġuh on the side. L-importanti li l-liġi tkun fair u ovvjament kull każ ikun differenti. Fina dil irid ngħid li wieħed jiddibatti importanti dan anke jien nagħmel żbalji u iva jkun hemm kollegi, pazjenti wkoll iġibdu lil attenzjoni għaliex le ħadd mhu fallibli għandha nkunu umli biex naċċettaw fejn nagħmlu żball. Però jekk inti espert tal-qorti, pereżempju, tagħti opinjoni professjonali iffundata fuq ix-xjenza u stef xjenza vera ta' mhux il-xjenza tal-Facebook jew tat-TikTok jew tal-Instagram, okej? Xjenza vera u mbagħad ovvjament bl-obbligu bid-dritt biħafna training, għana mux student għadu jilħa psikjatra ħajmur jixet il-qorti. Ta' ħafna snin ta' studju niftakar għal meta konna l-Ingilterra, per eżempju, konna morru l-Crown Court, ġifiri il-qorti tal-majestà tagħha dak iż-żmien, all right, tal-Ingilterra, biex nitalmu naraw kif il-ġudge jaħdem anki Malta, u nsellem hawnhekk ukoll id-Dipartiment tal-Liġi illi jaħdmu magħna. Ġifiri dan fih training u esperjenza number one. Ġifiri, mister nittama li wieġibtek, naf li forsi mhux l-aħjar tweġiba, ma id-dibattitu importanti u iva kompli. Imma fejn hemm bżonn xi drabi tisma' mill-parir professjonali. Number two, għax hemm ġiex telefonati. Is-sinjura iva sinjura tal-affarijiet għadna ma nafux kollox, hemm professur li ġie Malta. Jismu Dr. Peter Fenech, mhux Fenech, Fenech, WYCK. Dejqot Londra, nana fil-fatt nagħmel parentesi żgħira. Ħadem fil-każ miegħi fil-każ ta' Borċ in-Nadur ta' Birżebbuġa. Tiftakru 10 snin ilu. U dan fil-fatt kiteb ktieb fuq dawn l-affarijiet The Art and Science of Dying. Sibuh fuq l-internet jekk tridu. U jgħidu biex ikun hemm nies li pereżempju qabel ma jmutu jaraw il-raba tagħhom daw jarawhom ishom to welcome them into the other world jew ikollhom premonition. Dan mhux ħaġa tal-ġen, ħaġa li hija sfortunatament jew fortunatament tiġri u għadna ma nifmuwix. Il-telefonet l-oħrajn. Hello, il-wara nofsinhar it-tajjeb. Hello. Nsellmulek, sinjura. Jiena waħda milli għaddejt minn trawma kbira. L-ewwel pereżempju ġat li waħda, mbagħad ġat li oħra, issa ġat li waħda kbira ħafna. Però ma sax nitkellem. Issa barra minn hekk jiena nixtieq nara, negli nara pereżempju jiena l-lej kollu minn sax norqod għajmajn. Il-lej kollu iva norqod tistis kissija sija u nofs u nqum. Mbagħad ġieli noqgħod noqgħod jew nabta' bil-mobile, jew nittieħan minn għaxi ser ċewwel biex ngħaddin għalħin. Dik il-problema sinjura. Norqod kissija u ma daqshekk. Nista' nqum. Imma meta tqum sinjura tħossok tajba fis-sens ħabbrek għall-ġurnata jew isu għadda trak minn fuqek. Dik id-differenza. Ġieli nħoss Għadni tu tajer din, li minix. Mxek, u bat tibda l-ġurnata. Fej, għabel kont norqot mbirikalla ħafna. Iva, iva. Signor, jekk tisma il-tmim tal-programm, għan fjem eżattament fuq daw l-affarijiet u naqra tips biex nejnuk. Ta, ok, signora, nirringrazzjak. Thank you very much. Grazie ta' telefonata. Hello, il-Milanna fuq linja, il-wara nofsinhar it-tajjeb. Hello, Stefani. Iva, jien. Minn hawn, Georgina. Inselmulek, Georgina, u l-awċin kollha. Il-programm il-Dr. Xvera Pokoll. Grazie, signora. Jiena l-unil tirajt mix-xogħol u l-irqad tiegħi hu bil-lejl erba' saat. Erba' saat. Però kif qal Dr. Xwiret, jien inħossni xi nqom issa perfett.
Kem minn fortunata, sinjura. Kem minn fortunata. Xol normali. Sewa. Ġifri, u jekk jiena għal-gazza tal-għab ma kux imdejqa, għax jew naqra xi ktieb, jew qum nippassiġġa xi ktieb nexxaġġi tar-rużarju. U speċi u la minn xi ma kux muġuwa u hekk, speċi ngħidax għal din id-dejja, il-lejl huwa tabeħ ukoll jekk ftit ma tkunx tirqod Ekku. Rosa Sinjura. Però m'għandix għalfejn jiddejqu n-nies jekk ma jirdux jew jipparikjaw. M'għandhomx għalfejn jipparikjaw, għax inti l-ġisem naħseb jitbidel xi tgħid, doktore. Iva Sinjura, ħaġa nirringrazzjak insemmu lek minn għawdex, grazzi kummenti biex inkomplu għaddejjin. Tkellem so sinjura, proset, un ringrazzja. Allora, ma nani xiefom il-komplement ta' ġurnata tajba. Tanti ħollile. Sinjura. Grazzi. Thank you. Anna xaħtiħor. Bil, għal-kolla. Hello, il-wara nof senari tajjeb. Hello, senari tajjeb. Għani, li kien il-lek dinu naqta. Jina melt tan xil-sena, naħdem bil-lej bis. Istrim, Iva. Bil-lej bis. Issa ħana laqsentej, li spiċajt bil-xol. U bil-lej għas nkun nista norqod. Bil-fors. Għad, sinjura, ħanatik naqrajnuni biex tkun tista, grazzi tal-kontributijak. Okay, grazzi, mela, nuqqas ta' struttura, mel inti manżu li xemx tittajt jiena tippjana isek għandek timetable tal-ġurnata, ta' filgħaxija, x'tista tagħmel? Relaxing music fuq l-internet, id-dawl baxxieħ, ma tieħux kafè, ma tieħux energy drink, alkohol, drogi, tneħħihom. Kemm jista' jkun stejjes mhux ta' storbju, kemm jista' jkun mhux torqod bit-television jixxal, issa min jgħidlek norqod bit-television. Però l-kwalità tat-tal-irqad mhux tajjeb. Jinti ma tpejjibx is-sigaretti, ma tieħux kafè, ma tieħux Coca-Cola. Tista' tiekol ftita xi jgħidu li meta tiekol tinżel. Li suppost torqod l-aħħar ikla tkun erba' sigħat qabel ma torqod xi ħaġa hekk għax jibqa' lek fuq l-istonku problemi. Li jekk inti għandek problema ta' peace, sleep apnea, tonħor, tmur għand it-tabib, dawk kollha importanti. Li jekk inti għandek ċerta pilloli li forsi, pereżempju tal-ADHD, li toħodhom filgħaxija, tbiddel dejjem mas-supervizjoni tat-tabib, tnaqsux u tbiddlu l-pilloli. Tajjeb li forsi interessanti wkoll stef li minnu depressed jorqod iktar mis-soltu u min għandu bipolar jorqod inqas. U dan huwa warning sign, qed nisma' inti bħalissa. Le m'għandi xejn, imma qed norqod inqas, warning sign. Jew pereżempju minn għandu l-ADHD, min qed jieħu l-cocaine, dan huma affarijiet li jirreżjawlek il-magda tal-moħħ, imma taħraq letteralment il-wires, ma ninsowx il-moħħ għandu l-wires, l-switches u l-kimika. Jekk jiena wirejat bħal dis-sinjura għamlet 12-il sena, night shift, impossibbli ħadd biddel minn għan-nar, ġifieri jiena niftakar meta kont nagħmel night shift fl-Ingilterra, tkun isek hamster stef tilgħodu, tieħu l-spaghetti bolognese fit-tmien ta' frott, tista' timmaġina u l-ħut, immaġina inti, u mbagħad torqod u mbagħad tqum fuq fl-erba, tmur il-ġim, tagħmel xiri u mbagħad terġa' tmur xif. Jiġifieri il-night shifts mhux tajbin għal kulħadd. Fil-fatt niktbu għal ħafna nies anke l-qorti li dan huwa kontra l-parir tagħna għax ma jgħinx. Mela, innuqqas ta' rutina, number two. Kif kont qed ngħid is-circadian rhythms, aħna għandna kimika fil-moħħ jidhruha melatonina. Il-melatonina hija dik il-kimika li l-qalla l-imbielek tagħna biex manżu li x-xemx għalhekk in-natura bellezza, tibda l-kimika tibda tkun manufatturata fil-moħħ. Però x'jista' joqtol il-melatonina? Id-dawl? U allura tajjeb li jkun tmorru għand tal-għajnejn u itolbu l-ispeċjalisti tagħkom biex idukom filters jew nuċċali speċjali jew lenses kont illi neħħu l-blue light mela naqra physics. Il-blue light mela aħna nafu li d-dawl abjad li qed narawh u li għandkom id-dar huwa taħlita ta' seba' lwien. Seba, waħda minnhom physics insomma darbohra, imma huwa taħlita. Meta tħallat il-kulur ikollha tal-qaw salla ikollok il- spectrum. White light, eżatt, l-spektrum, għalhekk għandek qaw salla xi d-dawl jirrifletti b'ċerta mod. Anyway, meta jiena neħħi l-blue light, allura qed nilbes nuċċali, illi neħħi il-blue light joqtol il-melatonina, mela jekk inneħħi il-blue light minn dak li nara, il-melatonina tibda tikber. Affarijiet orani tistgħu tagħmlu għal din l-istruttura qed tisma' jiena ħanibda norqod ċerta ħin, unqum ċerta ħin. Diffiċli l-ewwel ġimgħa ġimgħtejn għax meta tqum isek għandek trakk għadda minn fuqek, imma eventwalment bħal muscles kollox titra. Ġifieri dawn huma affarijiet li jgħinu. U by the way jgħinu wkoll tridu titilfu l-peace, orqdu aħjar. Pressjoni tikkontrollawha, orqdu aħjar. Naqshom bid-depression, orqdu aħjar. Mizz ukoll mill-kolesterol attakki tal-qalb, orqdu aħjar. Hemm studji li jgħidu wkoll anke l-kanċer kif inti tirreaktja, u by the way kif mhux qed torqod biżejjed, l-sistema tiegħek immunitarja tonqos, ara kemm hawn benefiċċji. Bħal ħantikom naqra tips. L-ewwel ħaġa,
T-I-P-S Mena l-ogħu ħaġa Temperatura Sadija l-email il-professur tijaj Ġew spiteri Inselmu minnaw Dandu t-tġiġ Il-professur U għalli t-skanta Meta jkollok t-tġiġ U t-baxxilhom il-temperatura Jikkalmaw U ħaġa tal-iskantament Għalhekk aħna minn jidħol fil-klinik tijaj Jgħidġi x-affarijiet Kemm hawn kesħa Alright, u priżit fil-air conditioner. Jiena nżomm it-temperatura baxxa b'part li jiena ta' 22 għandi l-menopawza ma m'hemmx tagħmel allura dik. Imma tikkalma n-nies. Mela, and anzjuż għax qed taħseb għal-għada għandek xi presentation, għandek xi laqgħa mal-manager il-qorti, hu shower kiesaħ. Immediat li hemm għajna l-kiesaħ ma jġobniex ma ġara xejn, hu banju sħun. Ara inti għandek għażla, Mr. Mrs. Jew ħa tagħmel sew nofs stowden u titkisser minn ġewwa. U by the way teżistni li jkollok il-grinding ukoll, ha? Dik ħaġa oħra. Jew tension maw u tafis maw. Daw koll affarijiet ta' ansjetà. Jista' jkollok l-artritis, jista' jkollok il-fibromyalgia, ma jgħinx. Shower sħun jew banju. Shower, sorry, kiesaħ jew banju sħun. Number two, importanti, għaj, intensive exercise, l-exercise fissjata, forse ma sa tagħmlu, per li tista' tagħmel inti, ipprovu mur mixja, oħroġ iva, u tottenti, u duru dawra mal-blok. Battitlu fis-sodda, it helps. Number three, il-breathing tagħna, in-nifs, fitxu fuq il-Google hemm diversi affarijiet, sempliċ tiħu n-nifs fil-font, tot saħamsa u toħorġu għal 5 sekondi, terġa. 5 seconds in, 5 seconds out. U l-aħħar ħaġa li tkun mindu din, titensjaw il-muscle, sinjuri, dawk symmetrical muscle tensioning. T for temperature, I for intensive exercise, P for paced breathing, ġifieri il-pass tal-nifs, u number 4 il-muscles. Jekk kienkom eżempju, tibbisu l-muscles tal-ispalla. Mbagħad tirrelaxjawha. Mela tibbisuhom għal 10 sekondi jew 3 sekondi u tirrelaxjawhom. Idejkom qafsuhom kemm tistgħu għal 10 sekondi u rrelaxjawhom. Saqajkom ippuntawhom kemm tistgħu l-isfel għal 10 sekondi u rrelaxjawhom. Jekk tagħmlu l-muscle groups kollha, ħa taraw kif ħa tirrelaxjaw. Ġifieri u jekk verament dawn is-circadian rhythms maqlubin, jien mhux għandek teenagers li eventwalment it-teenagers jirranġaw, u jekk ma tistgħux dan it-tips itolbu għajnuna medika u please, li mux kwestjoni tiħu pillola, sinjur di oħra. Da mux tiħu noboda l-kelma, Stefan, ma teżisti. Kalmanti. Il-kalmanti ħzina, mux ħzina, ma ju jekk wieħed joħodhom long term, iktar ċans ta' demenzja u iktar ċans li ta' per karità, please, twaqfux il-pilloli minn jedkom, għax ikollhom eċċessjoni ħabba l-withdrawals. Kellmu t-tabib jew t-tabba tagħkom ħafna tobba tajbin. Il-Mental Health Clinics, Mount Carmel, il-Crisis Team tagħna. Itolbu għallajnum, mela biex namlu rezume. L-irqat importanti, il-lejl importanti, nitalmu minn natura, jekk intkom is-circadian rhythm tagħkom mhux tajjeb nirranġaw, forsi parentesi oħra. Għad-depression taf x'kien jagħmlu l-Ingilterra stef, min jorqod ħafna, nurse miegħu biex ma jorqodx. Sleep deprivation, ma ħadmitx kienet sistema. Fil-fatt jekk ma toqgħodx ħafna tkun iktar hyper xi drabi. Wara dawn l-affarijiet ir-rutina dak li għad kollox, ma nabbużawx is-sustanzi u jekk again bħal dak ir-raġel dik is-sinjura, jekk qed tħossu l xi ħadd anke bil-lejl, tkellmu aħna 24 hours, 9-9-3-3, 9-9-6-6, ħajr ir-reġija lilek Stef u t-telespettaturi tiegħek illi għax aħna nitalmu minn għandkom. Grazzi u għala prossima. Grazzi lilek. Grazzi lilek. Grazzi tal-attenzjoni tagħkom ħanaddu mal.